Aħna l-kbar nagħlmu liż-żgħar u x'hekk. Ma noqogħdu attenti anke ż-żgħar għandhom xi għalmuna. Infatti Ġesu li mallem tagħna qalilna li jekk ma nsirux bħalhom b'xejn ma nitlu fis-saltna ta' smewiet. Hemm xi ħaġa fit-tfal li jeħtieġ nitalmu minnhom, xi ħaġa li skont Ġesu hija indispensabbli. Il-ġimgħa kont qiegħed irraqqat it-tfal. Wara li għattilhom l-istorja, konna qegħdin nitkellmu, suġġett kien fuq il-ġenna. U saqsejthom, għattilhom, meta tmorru l-ġenna, lil min tixtiequ taraw? Betty qalt li lil Ġesu. Għattilha, x'se tgħidlu lil Ġesu meta tarah? Qalt li nagħtihha kbira. Imma se tgħidlu? Ngħidlu nħobbok Ġesu. U se jgħidlek. Inħobbok, Elizabeth. U kif se jurik li jħobbok? Baqa' tiekta. Qed ara. Forsi jurik idejh. U f'idejh tkun tidher il-marka tal-ferita tal-imsiemer. Dik il-marka tfisser li darba Ġesu kien imsammar mas-salib biex jipatti għal dnubietek u biex isalvak. U baqgħet kwieta. U lil min iktar tridu taraw meta tmorru l-ġenna. B'determinazzjoni Elizabeth irrispondietni. Jien irrid noqgħod ma' Ġesu għal dejjem. Forsi dini waħda mill-lezzjonijiet li Ġesu jridna nitalmu mingħand it-tfal. Dik il-qalb imxenqa għalih. Dik il-qalb li ma' kull tisbita, ma' kull taħbita tlissen. Min għandi fis-sema ħliefek u m'hemm ħadd fl-art li nixtiequ ħliefek.